In-namra għall-lob tan-nar tkun fik. Kienu dawn il-kliem eżatti li qalilna Nardu Camilleri 12-il sena ilu meta Net Television intervistaħ għal programm Nar. Karattru mill-aktar umli ta' raġel li din is-sena reġa' beda jaħdem in-nar wara inċident ftit ta' snin ilu. Titkellem ma' min titkellem kulħadd jgħidlek li Nardu kien jagħti qalbu għal dan id-delizzju li tant kien iħobb. Fil-fatt l-ex licensee tal-Kamra tan-Nar San Giuseppe ta' Ħalkirkop kellu passjoni kbira għal piroteknika, speċjalment għal kif żviluppa dan id-delizzju fost il-koppin. Għamilna xi 13 jew 15 mingħajr Kamra tan-Nar. Mbagħad kien hemm individwu għalna għandi post kien dak forsi tixtru għal-art u sibna hawnhekk dil-erja. F'din l-intervista, iż-Żurrieqi kif kienu jafuh ħafna minn sħabu tan-nar kien kellimna wkoll dwar il-fatt li l-piroteknika mhux biss hija arti imma hija wkoll delizzju li taqqat lin-nies bħala familja. Jew ikollu din jaraw in-nar x'imkien. Ġedak dejk, ma tkunx tafu tkun issir tafu ukoll nar. Waqt il-programm Nar tal-2010, Camilleri kien kellimna anke fuq l-effetti li jħallu traġedji tal-piroteknika fuq id-dilettanti. Tant kemm tkun ġa fik, tibqa' tax kieku dabar rasek ta'. Ejwa dak il-ħin isek taqbad. Tet ma nitlax lemma mbagħad hemm hawn tiġi ta'. Tkun ġo fik. Ejwa ġo fik. U kien propju dan id-delizzju il-ħasat il-ħajja ta' Nardu fl-età ta' 64 sena. Robert Cremona, Net News.